Realtajiet li qed jiffaċċjaw aktar nies ta' kuljum. Realtajiet li tkellem dwarhom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ftit tal-jimilu, weġġat u biżgħat ta' ħafna persuni li qed jgħixu ħajja mdendla u li jistgħu jispiċċaw bla saqaf fuq rashom. Ir-realtà tad-diffikultà fil-kirjiet li minn żmien għal żmien terġa' titfaċċa bil-qrati jagħtu deċiżjonijiet li fihom peace u li qed ipoġġu bosta inkwilini f'inċertezza. Dwar din is-sitwazzjoni kellimna lil Noel Sherry, chairperson tal-Forum kontra l-Faqar f'pajjiżna. Id-diffikultà li naraw u li jeżistu każijiet kemm persuni li huma avvanzati fl-età bil-pensjoni illi ma jistgħux ilaħqu mal-kera u wkoll hemm persuni mhux wieħed u tnejn illi għandhom diffikultajiet soċjali illi mhux bil-fors ġabuhom huma imma spiċċaw fihom intortament fenna fien ikollok sitwazzjoni ta' mart jew inkella sitwazzjoni ta' separazzjonijiet, eċetera, u l-persuni jispiċċaw f'ċirkustanzi fejn minħabba l-kirjiet għoljin ma jkunux jistgħu ilaħqu u n-nuqqas ta' paga, jiġifieri jew inkella pensjoni, il-pensjoni tkun baxxa, ma jkunux jistgħu ilaħqu mal-kirjiet illi llum il-ġurnata huma għoljin. Noel Sherry spjega kif fost dawk li qed ibatu hemm il-pensjonanti. Jekk jien għandi pensjoni ta' 700 euro fix-xahar, jiena ħansiba ħafna diffiċli biex jiena inħallas kera li hija 400 euro għax jiena mbagħad jiena rrid ngħix jekk jiena pensjonant għandi xi mediċini jew inkella appuntamenti ta' saħħa, eċċetera. Allura dawn id-diffikultajiet huwa fatt li qegħdin jaffaċċjawhom dawn in-nies. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qed jinsisti li l-Gvern jagħti widen għal karbiet ta' ħafna li qed jgħixu f'inċertezza u biża' li se jispiċċaw bla saqaf fuq rashom. Fl-istess waqt fakkar li s-sidin batew biżżejjed matul is-snin u l-Gvern ħalla din il-problema tirkbu biex issa saret bomba tal-ħin.